It-tlieta filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqgħa mal-Kummissarju Għoli Awstraljan Matt Skelly, laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li matula kienu diskussi numru ta' prioritajiet li għandhom in komuni iż-żewġ pajjiżi, fosthom li l-familji jkunu fiċ-ċentru ta' kull deċiżjonijiet politiċi li jittieħdu, filwaqt li għandha tingħata importanza kbira lil ħiliet tal-ħaddiema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem fost oħrajn dwar il-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna, viżjoni li fiċ-ċentru tagħha hemm il-kwalità ta' ħajja aħjar. Semma kif il-ħidma tiegħu qed tikkonċentra fuq il-mudell ekonomiku għas-snin li ġejjin, mudell li jibbaża fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju Għoli Awstraljan Matt Skelly tkellem dwar il-ħidma li trid tibqa' ssir sabiex ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tkompli tissaħħaħ. Huwa semma wkoll kif kemm Malta u l-Awstralja għandhom bosta pożizzjonijiet komuni, fosthom anke dwar il-konflitti li nsabu għaddejjin bħalissa kemm f'Gaza kif ukoll fl-Ukrajna. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Affarijiet Barranin Beppe Fenekadami, kif ukoll is-Segretarju Internazzjonali Beppe Galja.